fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. L-għodwa tajba lil kulħadd, lilkom u daw kollha li qegħdin jarawna jew jisimgħuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu insellmilkom. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu jkunu magħkom ilkoll. Ħuti sejrin niċċelebraw din l-Ewkaristija u prinċipalment nofruha għar-Roħ Mary Jordi Manija. Illum il-Knisja 17 ta' Novembru tagħmel it-tifkira ta' waħda qaddisa Santa Elisabetta tal-Ungerija. Kienet mara miż-żewġa, kellha 3 tfal, meta romlot tat ħajjitha biex tgħin il-foqra. U ċaħdet minn ħafna ħwejjeġ minn tagħha stess biex dawn in-nies tagħtihom stat fil-ħajja minn tagħhom. Il-qari tal-lum interessanti, il-qari dejjem interessanti ta' l-Apokalissi, l-aħħar ktieb tal-Iskrittura, ikompli mal-bieraħ, illum għandna dera ta' Kristu, imma l-awtur min kiteb dan il-ktieb, probabbli huwa San Ġwan l-Evanġelista, jiffiguraħ ma' ħaruf, il-ħaruf li qiegħed fuq it-tron u li b'demmu kiseb għalina. Allura nek qed ifakkarna fil-passjoni ta' Ġesu u jgħid li dan il-ħaruf kien qudiemu kien hemm ktieb magħluq b'7 siġilli, in-numru 7. U dan il-ħaruf biss seta' jiftaħ dan il-ktieb. U mbagħad qed jispiċċa l-qari għax inti jistħoqlok tieħu glorja u ġieħ u saltna fuq kull poplu, fuq kull ġens, fuq kull nazzjon tad-dinja. Nara l-ħadd li ġej il-Knisja tfakkarna f'dan il-ħaruf, Kristu Sultan, li ġurnata għad irridu nidru qudiemu. B'dawn il-ħsibijiet għalhekk ħuti ejjew nagħtu bidu għall-Qudiesa. Inti triq li twassalna għalant il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Inti lena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfirna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, int tajt lil Santa Elisabetta tal-Ungerija il-grazzja li taraf u tweġġaħ il-Kristu fil-foqra. Bit-talb tagħha għamel li jinħobbu b'imħabba kbira lill-foqra u l-imġarba u naqduhom minn qalbna u bla għeda. Dan nitolbuh b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni, lil dak li kien bil-qiegħda fuq it-tron rajtlu fidu l-leminija ktieb miktub minn ġewwa u minn barra u magħluq b'7 siġilli. U rajt anġlu ta' saħħa kbira qiegħed ixandar bleħen jgħajjad. Min hu li jistħoqlu jiftaħ il-ktieb u jikser is-siġilli li għandu? U ħadd la fis-sema u la fl-art u lanqas taħt l-art ma kellu l-ħila jiftaħ il-ktieb u jara x'fih. U jiena nfexxejt f'bikja kbira għax ma nstab ħadd li kien jistħoqlu jiftaħ il-ktieb u jara x'fih. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qalli, tibki xejn ara li l-jum ta' tribu ta' Ġuda, ir-rimja ta' David, ħareġ rebbieħ u se jiftaħ il-ktieb u s-7 siġilli li għandu. Imbagħad bejn it-tron u l-4 ħajjin u f'nofs ix-xjuħ rajt li kien hemm ħaruf wieqaf
bla maqtul, b7 tiqrun u 7 għajnejn li huma s-7 spirti ta' Alla mibgħutin fuq l-art kollha. U l-ħaruf rasa jieħu l-ktieb minejt il-leminija ta' dak li qiegħed fuq it-tron u kif ħa il-ktieb marru jinxteħtu quddiem il-ħaruf l-4 ħlejjaq ħajjin u wkoll l-24 xieħ, kull wieħed minnhom kellu ċetra u bibwieqi tad-deb mimlija bl-inċens li huma t-talb tal-qaddisin u bdew jannu għanja ġdida u jgħidu: Int jistħoqlok tieħu l-ktieb u tiftaħ is-siġilli tiegħu għax int kont maqtul u b'demmek ksibt għal Alla bnedmin minn kull tribù u l-sien, minn kull poplu u ġens u għamiltom għal Alla tagħna saltna u qaddisin li għad isaltnu fuq l-art. Il-kelma tal-mulej. Għamiltna għal Alla tagħna saltna u qassisin. Għamiltna għal Alla tagħna saltna u qassisin. Għannu l-mulej għanja ġdida fil-ġemma ta' ħbiebu u t-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Izrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew ukoll ulied Sion bis-sultan tagħhom. Għamiltna għal Alla saltna u qassisin. Ħajfaħru bis-sfin l-isem tiegħu bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ l-fqajrin bir-rebħa. Għamiltna għal Alla tagħna saltna u qassisin. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-feħ fuq frixhom, it-tifħira ta' Alla jkun fuq fommhom, dan hu ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Għamiltna għal Alla tagħna saltna u qassisin. Alleluja, alleluja, alleluja. Illum la twabsux qalbkom, iżda isimmu leħen il-mulej. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu wasal qrib il-belt ta' Ġerusalem u kif ra beda jibkija u jgħid: Mhux li għaraft imqarint ukoll f'dan il-jum x'inhu taġita għalik, imma issa danu moħħbi minn għajnejk. Għax għad jiġi żmien fuqek meta l-edewwa tiegħek idawruk b'rampa u jgħalquk minn kull imkien u jrossu fuqek u minn kull naħa. U iġarfu lilek u lil-uljiedek fik u ma jħallux fik ġebla fuq oħra talli ma għaraftx iż-żmien taż-żjara li saritlek. Il-kelma tal-mulej tifli bit-tagħlim ta' dal-Evanġelju nitnatfu mid-dnubiet minn tagħna. Aħna u nagħtu ġieħ illum lil Santa Elisabetta tal-Ungerija għal imħabba kbira li kellha għal fqar, ejjew namlu wkoll aħna bħala għamel mulej li l-insara kollha ikunu tassew fqar fl-ispirtu biex bl-imġiba kollha tagħhom jagħtu xhieda quddiem id-dinja tal-għana tas-sema nitolbu. Għallimna nuru imħabba lejn il-foqra u l-imsejknin u l-morda kif għalmitna Santa Elisabetta nitolbu. Xerret il-ħnina tiegħek fuq il-qadja tiegħek Meri u fuq ħutna il-mejtin kollha li qegħdin jistennew it-talb tagħna nitolbu. Għamel mulej li ommok u ommna Marija tkun għalina mera ta' tiba
u safa fil-qadi ta' dmirijietna nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox, Santa Elisabetta mhux biss rabbiet il-lulida fil-biża' ta' Alla, imma wara l-mewt ta' żewġha ridet tgħix fil-faqar. Għamel li aħna nieħdu minnha l-eżempju tajjeb int li tgħix u s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Ħtiġijiet tagħna tal-Knisja ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel li aħna li qegħdin infakru l-opra ta' mħabba bla qies ta' ibnek nitwettqu fl-imħabba tiegħek u tal-proxmu fuq l-eżempju ta' Santa Elisabetta bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfaw qlubna l fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemgħa tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li jien tagħtihom għal merti tagħhom u ġieħ moti lill-istess doni tiegħek. Int għallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom u aħna imdawrin minn sħaba hekk kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru it-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tal-glorja minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġeli u mal-arkanġeli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qeda Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċit, osanna fil-ola tas-smewwiet imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osan fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati bħal-ħobs. Radd il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi. U Alla tiegħi.
Hekk ukoll wara li tlaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħaj, ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom huwa għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. U Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj għax oġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek Mary. Daħħal lilhom u l-erwieħ li hemm jistennew it-talb tagħna fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, Santa Elisabetta tal-Ungerija u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Sant kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ikun li trid kif is-sema, ħobżna ta' kuljum għatina llum. Bħalma naħfru l-minu ħadd la ddaħħalniex fit-tiġrib. Għalisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostlu tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubiet, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja u tagħna ħen jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fil-paċi, nitolbu. Mulej, int ġedditna bil-misteri qaddisa tiegħek. Mexxina wkoll bl-eżempji ta' Santa Elisabetta li qimet lilek btieba bla qiegħda u għamel il-ġid li għamlet il-ġid lill-poplu tiegħek bimħabba li ma bħala bi Kristu Sidina il-mulej ma'kom iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna tapinu,